journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tfakkar l-ewwel dera tal-Madonna f'Lourdes u aħna illum ninaqdu mal-ħsieb tal-Knisja li nitolbu għall-morda kollha. Kien il-Qaddis Papa Giovanni Paolo II li ried li din il-ġurnata jagħmilha il-ġurnata fejn il-Knisja titlob b'mod speċjali b'ħerqa għal morda kollha. Kif ħafna morda fir-ruħ u l-ġisem jirrikorru għal Marija Santissima f'Lourdes, hekk id-dinja kollha Kattolika għandha tirrikorri għal Marija nitolbuha il-fejqan fir-ruħ u l-ġisem. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Aħfrinna mulej tan-nuqqas ta' fiduċja fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrinna Ġesu ta' kemm ma nisimgħux il-kelma li tgħidilna Marija għamlu dak li jgħidilkom hu. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba it-tama tagħna kienet tama f'dak li aħna kapaċi nagħmlu u mhux fil-grazzja u l-ħnina tiegħek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ħanini qaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġni bla teba Alla Marija, bl-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Qal Alla jiset l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u tajru t-tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru, li bihom miżewt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb u dalam u sebaħ il-5 jum. Qal Alla ħadd niżżel l-art ħlejjaq ħajla skont ġenshom, bejjem tad-dar annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom
u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom, u ra Alla li kien tajjeb. Qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejja li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbiħitu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru, u imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerriegħa fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerriegħa. Dawn kollha jkunu għall-għejxin tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jixkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla li jkun ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu is-sema u l-art bit-tamir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel u bierek Alla is-seba' jum u qazzu. Għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Dan u nisel is-sema u l-art fil-ħolqien tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha, flimkien? Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smewwiet Emil subajk, il-qamar u l-kwikeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih, flimkien? Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla miltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qetlu fuq emejjel kollha ta' jdejk, flimkien? Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġlejh qetlu, in-naġ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq il-baħar, flimkien? Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Iġbidli qalbi mulej lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu. U raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu t-tradizzjonijiet ta' misrijietom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu idejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jeklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra
li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor. Bħalma hu l-ħasil tat-tazzi, tal-buqari, tal-ktili, tal-bronz. Mela l-Fariżej u l-kittieba staqsewh, dan il-għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjonijiet ta' missirijiethom, imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżdu weġibhom, sewwa ħabbar Iżajija fuqkom, ja nies ta' wiġb ieħor, bħalma hu miktub, dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni, firħa hija l-qima li jagħtuni u jgħallmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħaddnu t-tradizzjoni tal-bnedmin. U qalilhom, ħelu ġibu fix-xejn il-kmandamenti tal-Alla biex tħarsu t-tradizzjonijiet tagħkom. Mosè qal, weġġaħ il-missierek u l-ommok, u min iżeblaħ il-missieru jew l-ommu għandu jieħu l-mewt. Imma intom tgħidu, jekk wieħed jgħid il-missieru jew l-ommu, il-ġid li għandi li jista' jkun tajnuna għalik huwa qurban, jiġifieri offerta l-Alla. Intom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għal missieru jew ommu. Hekk iġġibu fix-xejn il-kelma tal-Alla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk iċ-ċappetti tal-bieb minn żmien għal ieħor ma ttihomx iż-żejt, iżaqsqu. Jekk minn żmien għal ieħor ma tfarfarx id-dar, tintela bit-trab. Jekk inti il-Malti jgħid ma tbiddilx, tqammel. Għalhekk Alla ma jixjieħ qatt. Mhux għax ibiddel, mhux għax jagħmel iż-żejt, mhux għax ifarfar, imma huwa kreattiv. Bħalissa qegħdin naqraw mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-bieraħ kien il-festa San Pawl. Għandur ma stajniex naqraw l-ewwel parti tal-ħolqien. Imma llum qed naqraw fl-ewwel lezzjoni u qrajna t-tieni parti tar-rakkont tal-ħolqien. Rakkont li jirraffigura li l-Alla jieħu gost jaħlaq, jagħti l-ħajja u jara li kollox sabiħ, ma kull parti li ħaloq jgħidilna l-awtur ra li kollox tajjeb u fuq kollox ħoloq il-bniedem fuq il-ħolqien kollu. U l-bniedem mhux biss ħolqu ma qal nagħmluh xbija tagħna, xbija tal-Alla ħalqu. U xbija tagħna jiġifieri Alla fih innifsu huwa mħabba, komunjoni u komunità ta' mħabba, u l-bniedem ħolqu xbija tiegħu biex iħobb u jkun maħbub. Il-quċċata tal-ħolqien. Alla li ma jixjieħ qatt għax hu kreattiv. Alla li huwa dejjem ġdid u jridna niġġeddu bħalu. Din hija żbuħija tal-ħajja. Imma li l-bniedem ħafna drabi wkoll din iż-żbuħija tal-ħajja jaf iwarraba, jitlifa. Jekk ma jibqax jiġġedded. Kif ġralhom il-Fariżej u l-kittieba fil-Vanġelu tal-lum. Hija ħaġa tajba li tinħasel meta tmur is-suq, li tinħasel taħsel idejk qabel tiekol u li taħsel il-buqari u t-tazzi kif jgħidu l-bqija, mela le, hekk għandu jkun. Imma għaliex kienu jaħsluhom, għaliex kienu jinħasslu? Mhux għax kienu jemmnu fl-indafa, fl-iġjene, imma x'hekk kienu tgħid it-tradizzjoni. U għalihom l-importanti mhux l-indafa u l-iġjene li tibsal saħtek, imma li
tara u tħares it-tradizzjonijiet. Weħlu, staġnaw, ma baqgħux kreattivi għaliex għamlu tradizzjonijiet l-għan prinċipali ta' ħajjithom. Basta tkun bit-tradizzjoni, imma jekk tagħmilx sens jew le, ma jimpurtax. Jekk hux taġid għalik jew le, ma jimpurtanix. Importanti li tħares it-tradizzjoni. U hawnhekk fejn Ġesu skontra ma' dawn in-nies, ġie fi ġlieda magħhom biex ngħidu hekk. Kellu argument. U l-argument imbagħad jilħaq il-quċċata tiegħu fl-aħħar tal-Vanġelu tal-lum. Meta huma ġabilhom l-eżempju ta' dak il-ġid li jista' jkollhom imma biex ma jgħadduhx għal bżonnijiet ta' missierhom u ommhom għax ikollhom bżonnu dak il-ġid, jgħidulu dan urban, dan qegħdin aħna nħalluh għaliex dan iridu noffruh lil Alla. Jiġifieri l-offerta tiġi qabel il-ġid tal-persuna. Kemm huwa żbaljat min jirraġuna b'dan il-mod. Tradizzjonijiet u mhux konvinzjoni. Tradizzjonijiet imma mhux ħajja verament aġġornata u mġedda. Il-mulej iridna niġġeddu. Illum waqt li nfakru il-Madonna u d-dera tal-Madonna f'Lourdes, aħna qegħdin ngħidula tina l-grazzja li niġġeddu. U għat il-grazzja l-morda tagħna li qatt ma jaqtaw qalbhom, imma jibqgħu jiġġeddu, jibqgħu jemmnu, jibqgħu jarfu l-grazzja t'Alla, jibqgħu jixtiequ il-mulej li jieqaf magħhom bir-rieda tiegħu. U r-rieda tal-mulej mhux bil-fors kif nifhmu aħna, imma li huma ma jaqtawx qalbhom u jkollhom verament il-qawwa li jiġu wiċċ imbiċċ mal-ħajja bil-qawwa tal-Alla l-imbierek. Dan hu t-tiġdid. Dan hu li qed jitlob minn Alla l-missier. Din hija l-ħolqien li aħna dejjem f'kull sitwazzjoni ta' ħajjitna niġġeddu f'Alla l-imbierek. Ma naqtawx qalbna imma nħarsu l-qudiem bil-qawwa ta' Alla li ma jwarrabna qatt. Ejja wissa li għamilna dawn il-ħsibijiet impoġġu quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja mulej biex tiġġedded u tkun sinjal ta' tiġdid fid-dinja u twassal l-aħbar it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus mulej biex mhux jaraw dak li jaqbel lilhom, mhux jikkonsidraw il-poter li ġej mill-qawwa tal-flus u tal-ġid u tal-kilba għal aktar artijiet, imma imexxu verament għal ġid u t-tiġdid u l-paċi u l-ġustizzja fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna imġarbin biex bl-interċessjoni ta' Marija kif deret ġewwa Lourdes hekk issa tagħtihom il-konsolazzjoni u twassal dak il-faraġ minn Alla l-imbierek il-kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli, mod speċjali fil-Mart. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mejtin kollha li issa jgħixu quddiem Alla, igawdu l-mulej fid-dera kbira tal-imħabba tiegħu ma' Marija Santissima. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna niġġeddu, biex aħna verament ngħixu l-ħajja fid-dawl tal-imħabba tiegħek bl-interċessjoni
ta' Omna Marija nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb ħireġ minn qalbna b'imħabba kbira għalik. U kif qalet Marija, hekk nixtiequ ngħidu aħna wkoll. Ħadkun minna magħmula r-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin fit-tifkira ta' ibnek, se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Unfaħruk, imberkuk, u jinxandru l-kobor tiegħek fid-dera fl-Urd ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja taġbu bita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli u l-qtajiet kollha tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intennulek. Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasa taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu. Narfu li Alla huwa missier tagħna l-koll. Missierna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Inselmu nagħtu l-paċi li xulxin l-aħwat. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik,
biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex ikun jistħoq ilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlu u nġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tagħna ħlesejna u iqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna d-nubitna. Tħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha u bejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek, tiġi saltnatek, ikun trint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak birkint fost in-nisa
Mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijalina d-daħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina daħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-tana, dak li tpilet għalina li tikun nibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru ta' dbatija, meta Sinjur Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubitna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk tint kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
Birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Kif kien Santu. mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li jobna lik isma tal-btana. Dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħħannix fit-tġib iżda ħlisna mid-deni għamil. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu jiddifuqhom. fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb Kristu tagħna. il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob Om għalina. li zjed safja. Itlob Om li għalina. zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob Xebba għalina. li tistħoq kull qima. Itlob Xebba għalina. li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina.
għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-ħlejja il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kum missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal,
imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.